Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħallas 65,000 euro oħra f'taxxa f'pagament wieħed. Pagament li sar fl-aħħar jiem biex fi żmien xahar Delija sab 130,000 euro fi flus kontanti x'jagħti lid-Dipartiment tat-Taxxa. Bilan li jala il-kwistjonijiet kbar li għandu wara li għal diversi snin għażel li jinjora l-liġi u ġie qawwi jqum mill-ħlas tat-taxxa tiegħu. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd li rapportat kif minħabba l-kritika li kienet jaqla wara li sar kap tal-Oppożizzjoni, Adrian Delija kellu jibda jħallas it-taxxa wara li oriġinarjament kien wieħed li se jagħmel hekk sa 4 xhur ilu. Iżda mbagħad kien qal li għandu problema ta' cash flow, anki jekk kien qal li jaqla 210 euro fis-sija. Ironikament, il-ħlas ta' 65,000 euro oħra f'daqqa sar fl-istess ġimgħa li l-gazzetti rapportaw bi prominenza li fid-dikjerazzjoni tal-assi tiegħu bħala membru parlamentari, Adrian Delija iddikjara li għandu ma' 700,000 euro f'self xi jħallas. Il-kulħadd irrapportat kif minn meta lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet sa meta beda jagħmel dawn il-pagamenti fi flus kontanti, Delija ma bih ebda kumpanija li minna se tadaħħal dawn il-flejjes li ammontaw għal aktar mid-doppju ta' dak li jaqla kap tal-Oppożizzjoni f'sena waħda. U għalhekk li f'dan ix-xenarju qed jitqajmu mistoqsijiet kbar. Sa issa l-unika tip ta' risposta li ta' Delija kienet fil-programm Realtà li meta mafus għal darba darbtejn mill-preżentatur qal li kien hemm klijenti li kien baqalhom jagħtuh. Iżda laqal kemm, laqal min u inqas ippubblika xi fatturi u rċevuti biex jipprova dak li kienet jgħid. L-ewwel allegazzjonijiet serji ħafna dwar kif Adrian Delija kien imexxi l-kwistjonijiet finanzjarji tiegħu u l-assoċjazzjoni ta' negozji li kellu saru minn Daphne Caruana Galizia. Allegazzjonijiet li dejjem ċaħat u li dwarhom qatt ma laqa l-isfida li jitlob inkjesta maġisterjali. Sansitra dawn l-allegazzjonijiet kienu waslu biex saret investigazzjoni fil-Partit Nazzjonalista u l-eks kap Simon Busuttil kien qal li Delija messur tira l-kandidatura tiegħu. Bekk dawn il-manuvri mistennija jkomplu jżidu l-pressjoni interna. Bil-kulħadd irrapporta li sansitra qed jissemma mill-ġdid il-vot ta' fiduċja fil-grupp parlamentari.